wieħed mill-postijiet li kull min jidħol il-Belt Valletta jżur huwa l-ġnien tal-barakka ta' fuq. Hawnhekk wieħed isib rokna fejn ikun jista' jistrih, iżda fl-istess ħin jgħaddi wkoll ħin fejn ikun jista' jammira id-diversi dettalji li wieħed jista' jara minn fuq dawn is-swar. Mat-twelid tal-Belt Valletta fl-1566 kien ordinat li ħadd ma seta' jkollu ġnien fil-Belt il-ġdida. Ir-raġuni kienet biex ma jkunx hemm ħela ta' ilma. Din kienet il-mentalità ta' organizzazzjoni militari bħal kavalliri tal-Ordi ta' San Ġwan. Ħalli f'każ ta' attakk mill-għadu ikun hemm ilma biżejjed biex jirreżistu. Iżda maż-żmien beda jinbidel kollox. Dawn l-inħawi kienu iswar li bħala responsabilità kienu jaqgħu f'idejn il-kavalliri Taljani. Kien kavallir Taljan fra Flaminio Balbiano li fl-1661 ħallas ħalli jinbnew l-arkati li għadhom jidru sal-lum. Iżda dawn l-arkati kienu oriġinarjament imsaqfa. Dan il-kavallir Taljan kien wieħed importanti u barra diversi karigi li kellu kienu wkoll persuna karitatevoli. Fuq wieħed mill-arkati, dik qabel ma tidħol ħdejn il-lift, hemm l-arma tal-familja tiegħu, kif ukoll lapida nitfakkar il-ġenerożità ta' dan il-kavallir Taljan. Mill-gallerija tal-barrakka ta' fuq naraw ukoll il-veduta tal-port il-kbir. Veduta li ftit tista' tara bħala. Barra minn hekk taħt l-istess gallerija hemm ukoll il-lok minn fejn kienu jiġu sparati il-kanuni biex jagħtu s-salut lil xi dinjitarju li jkun qed iżur Malta. Aktar tard, fi żmien l-Ingliżi, l-isparal tal-kanun kien jindika wkoll il-ħin eżatt ħalli l-bastimenti kollha tal-flotta Angliża ikunu sinkronizzati flimkien. Illum il-ġurnata naraw numru ta' kanuni armati f'dan il-post, kanuni tas-seklu 19. Ikun hemm ukoll rievokazzjoni ta' kull meta kien jiġi sparat il-kanun. Ħalli b'hekk wieħed iżomm ukoll ma' tradizzjoni. Ma' żmien il-ġnien tal-barrakka beda jieħu xejra differenti. Bdew jitpoġġew diversi monumenti biex ifakru kemm personaġġi kif ukoll avvenimenti. L-Ingliżi bdew billi bnew monumenti biex ifakru personaġġi Ingliżi marbuta mal-istorja ta' Malta. Iżda wieħed mill-aktar monumenti sempliċi ninsibu hawn huwa l-qabar ta' gvernatur Ingliż. Dan kien Sir Thomas Maitland, li kien l-ewwel gvernatur ta' Malta. Huwa miet fl-1824 u l-mafkar tiegħu huwa sempliċi ħafna. Kien tpoġġa kważi fin-nofs għall-ġnien, iżda ma' żmien żdiedu l-fjuri u diversi monumenti oħra. Ullum il-ġurnata bil-kemm wieħed jinnota il-preżenza ta' dan il-mafkar. Fl-istess ġnien hemm ukoll monumenti oħra li huma xogħol ta' Antonio Shortino, dak tal-Le Gavroche u l-ieħor li jfakkar lill-Lord Strickland. Barra minn hekk hemm mafkar ieħor li juri lil Giuseppe Calì, artist Malti illi għex bejn l-1846 u l-1930. Il-mafkar jinsab fuq wara tar-rixtellu illi jdawwar il-bini li llum huwa użat bħala l-borża ta' Malta. U l-bust qiegħed iħares lejn il-ġnien. Malti ieħor li jinsab infakkar f'dan il-ġnien huwa Sir Joseph Nicholas Zammit. Fil-bidu tas-seklu 19 beda jaħdem mal-amministrazzjoni Ingliża u bena reputazzjoni tiegħu għar-reqqa u s-serjetà f'xogħlu. Kien imħallef u Sir Thomas Maitland kien jirrispetta ħafna. Huwa miet fl-1823 u ndifen fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Hemm diversi lapidi oħra wkoll, lapidi li jfakru personaġġi kif ukoll avvenimenti nazzjonali.